Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa b'ringrazzjament ta' grazzja maqluwa bl-interċessjoni tal-Qaddejt Alla Dum Mikiel Attart. Illum eżies l-Ewropa tiċċelebra iż-żewġ patruni tagħha, Ċirillu, San Ċirillu u San Metodju. Jew nitolbuhom eżies biex kif dawn huma bħajjithom evanġelizzaw u waslu l-kelma tagħhom fl-Ewropa, partikolarment fil-pajjiżi Slavi, nitolbu biex l-Ewropa ma tinsiex l-eruq tagħha ta' art evanġelizzata, ta' art li fija ġiet miżruwa l-kelma ta' Alla, biex dik il-kelma li nżeret tħalli l-frott fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija wħuti nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inti dawwalt il-ġnus Slavi bil-ħidma qaddisa tal-aħwa San Ċirillu u San Metodju. Dawwal l-qlubna bit-tagħlim tiegħek u għamel li l-koll inkunu poplu wieħed maqut fl-istqarrija tal-fide vera. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk il-meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel, billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordna għandna l-mulej. Il-pagani, meta semgħu dan, bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej. U daw kollha li kienu magħżula l-ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Ngħidu, morru fid-dinja kollha u xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej b'nus kollha, sebħuh popli kollha. Ngħidu, morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira it-tieba tiegħu magħna, il-fede tal-mulej tibqa' għal dejjem. Ngħidu, morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Inqumu għall-Evanġelju. Il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Bagħad ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Wara dan, il-mulej jażel 72 oħra
U batom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien sejjer imuru. U qalilhom: il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Tiħdux magħkom la bowt la ħorġa u lanqas riq, u fit-triq isselmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu, l-ewwel għidu isliem lil din id-dar. U jekk fija jkun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu jxorbu milli jkollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom: is-saltna ta' Alla waslet ilkom. Il-kelma tal-mulej. Ħsieb ċkejkenek dwar din il-kelma li l-mulej għalilna dolodu. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. U barra 12 l-apostlu rajna kif Ġesu jażel 72 persuna. U interessanti li jibgħathom ixandruh iwasslu l-kelma tiegħu qabel ma jmuru stess. Din hija l-missjoni tiegħi u tagħkom eżies. Din mhijiex missjoni tal-qassisin, tal-papa, tal-isqfijiet. Il-kol kemm aħna mibgħuta biex inħejju triq biex kull bniedem iħoss l-imħabba ta' Alla. U hawnhekk il-mulej Ġesu f'dan il-Vanġelu interessanti xi ħaġa sabiħa jagħtina wkoll kif għandna naħdmu, kif għandna nwassluh lill-oħrajn. L-ewwel qabel kollox ma jibgħatniex weħidna, kulħadd tar-rasu, imma tnejn, gruppi ċkejknin. Biex ħadd ma jgħid jien qed inwassal il-Kristu, imma aħna. Naqsam magħkom l-esperjenza ta' meta kienu qegħdin jinħadmu dawk il-mużajċi li għandna fuq it-suntier tal-Knisja. Dawk inħadmu minn grupp ta' 28 persuna. Insara minn 11 jew 13 il-pajjiż differenti li jgħixu anke din l-esperjenza flimkien ġewwa Ruma. Imma meta kienu jaħdmu dawk il-mużajċi, l-ebda persuna minnhom ma ħadmet pereżempju il-figura ta' Pietru, jew il-figura ta' Kristu trasfigurat, jew il-figura ta' Kristu msallab. Imma kollha nħadmu biċċiet. Min ħadem lejt, min ħadem ir-ras, min ħadem il-korp, min ħadem il-mantell. Għaliex? Biex meta jaraw dik l-opra kollha flimkien maquda ma jgħidux ara dik kammilta jien, imma jgħidu ara dan huwa xogħol tal-Knisja. Din hija l-Knisja li twassal lil Kristu. Ekku koll eżies, hawnhekk il-Vanġelu tal-lum jgħidilna tu jieħdux magħkom la bowt, la ħorġa, la qrieq fit-triq. Għaliex dawn l-affarijiet? Għax ħafna drabi dawn l-affarijiet materjali li u lilek iġalun impoġġi il-fiduċja tiegħi fihom.
L-istess ħaġa ikompli. U fejn titħlu? Mhux emmen fi Kristu jew nimponu? Is-sliem ikun fuqkom. Nixtiequ lil xulxin il-barka ta' Alla. Kemm kienet sabiħa dik id-drawwa li nistgħu ngħidu li kważi inqerdet però għatem ġenituris li qabel joħorġu l-ulijiet. Jew qabel anke illum qegħdin niċċelebraw anke l-jum il-maħbubin. Ir-raġel lil martu, il-mara lil żewġa, qabel anke joħorġu. Ibierku lil xulxejn. Tkun imbierek ibni. Tkun imbierek għażiża marti. Tkun imbierek għażiż żewġi, sejjer għax-xogħol, il-mulej ikun miegħek. Din hi l-missjoni tan-Nisrani. Dan hu li jiena u int għandna nagħmlu mingħajr ħafna affarijiet kbar, ngħixu il-fidi tagħna fl-imħabba. Infatti l-Vanġelu kif jispiċċa, is-saltna ta' Alla wasletilkom. Xi tfisser is-saltna ta' Alla wasletilkom? L-imħabba ta' Alla tinżel f'qalbek, tidħol għandek, tidħol f'darek, tidħol f'qalbek. Ejjew illum għalhekk nixtiequ lil xulxin verament tassew din il-kelma li Ġesu qalilna biex ngħidu lil xulxin. Jalla kull wieħed u waħda minna iħoss il-preżenza tas-saltna ta' Alla fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. L-aħwa qaddisin Ċirillu u Metodju kienu messaġġiera tal-paċi ta' Kristu. Nitolbu l-Alla sabiex bl-interċessjoni tagħhom jgħin l-Knisja tkun sinjal ta' għaqda u paċi fost kulħadd. Ngħidu flimkien, għaqqat lill-poplu tiegħek mulej, għaqqat lill-poplu tiegħek mulej. Għall-Knejjes insara sabiex jimpenjaw ruħhom ħalli neħħu l-firdiet ta' bejniethom u jkunu sinjal ta' paċi u sliem. Nitolbu għal popli tal-Ewropa. Niftakru partikolarment f'dan iż-żmien partikolari fejn hemm imdend la gwerra bejn l-Ewropa, nistgħu ngħidu hekk, l-Ukranja, ir-Russja, biex dawn il-mexxejja isibu t-triq tad-dialogu u tal-paċi u ħadd ma jimponi ruħu fuq l-ieħor. Nitolbu għalina l-koll li qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija, l-ikla tal-imħabba, sabiex nimpenjaw ruħna ħalli aħna wkoll insiru strumenti tal-paċi u l-imħabba tiegħek. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pina. Kompli birek mulej il-familji tagħna. Għamel li fihom tikber l-imħabba tas-sew u s-saltna tiegħek tkun f'nofshom. Nitolbu żomm taħt il-ħarsa tiegħek mulej il-leżies morda tagħna, il-dawk il-persuni li talbuna biex nitolbu għalihom. Kun int id-dawl tagħhom, l-għajnuna, il-faraġ u s-serħan. Nitolbu fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Nitlobkom partikolarment għal persuna li dolodu talbitni biex nitolbu għalija. U Alla fil-qaddisin tiegħek San Ċirillu u San Metodju, inti tajtna eżempju u għamiltilna l-istedina għal missjoni. Isma' nitolbuk dawn it-talbit tagħna sabiex il-Knisja taraf tinqeda bil-kelma tiegħek ħadd wassala
fil-qalb ta' kull bniedem, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti li qegħdin fuq l-artal tiegħek fil-festa ta' San Ċirillu u San Timot u San Dimotju biex kif dawn il-misteri qaddisa inti tgħid glorja lilhom hekk ukoll bihom tagħti l-maħfra lilna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ċirillu u San Metodju, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Tagħhom issaħħaha fil-erv bit-tagħlim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismawitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs rad il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġik fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Appostli, San Ċirillu u San Metodju, patruni tal-Ewropa, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, nitolbu biex tiġi saltnatu fostna fl-Ewropa u għalhekk ngħidu missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelma waħda, ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li jitqarbina mqazza li jirċivejna, tkattar is-saħħa u l-qawwa spiritwali fina li jiċċelebrajna t-tifkira ta' San Ċirillu u San Metodju biex inżommu sħiħ id-don tal-fidi u nimxu fit-triq li huma urewna għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu sjedna biex inżommu bisħieħ id-don tal-fidi. Hekk tlabna u temmejna din il-qudiesa. Jew hekk nitolbu biex il-vjaġġ li sejjer jagħmel fostna il-Papa Franġisku ikompli jsaħħaħ u jenna inżommu sħaħ fil-fidi tagħna. U għalhekk ngħidu: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.